take picture. Nieħu pjaċir meta tiġi ili niġi 9 xhur. Ma nixtieqx li nimmissjawa, għarżajnija. U tagħmel craft? U nagħmel graff, Tiġi darba fil-ġimgħa, kull nhar ta' ħamis, U naqadhom. L-ewwel nagħmilhom hekk. L-ewwel taqtaħħom il-teacher, istihom li mbagħad ittihom li mbagħad noqgħod nagħmilhom. Noqgħod nagħmilhom hekk. Mbagħad nagħmilhom hekk. Għadhom ma' xulxin. Nagħmilhom hekk biex ma joqgħodux jiġru. Kif għenek lilek dal-programm fil-ħajja tiegħek ta' kuljum? Jien daw l-affarijiet minn dejjem kont inħobbhom anki raqmu, anki kont naħdem il-magrixti dak id-depp u dawk il-kuruni. U nippreferihom iktar mill-aħla jien nagħmel daw inkella nilab it-tombla jien. U kif ikolli ċans, naqbad da xogħol jien. U jew il-ganċ għandi ħafna affarijiet mibdijin, kont bdejthom id-dar.